Juventus Club Vero More bil-Kirkara, nilqawkom magħna għal dan il-ħames podcast, din id-darba għandna magħna lil Joe Shields huwa segretarju ġenerali tal-klabb tagħna. Joe, grazzi tal-li għoxbok tiġi fuq dan il-podcast illum. Biex nintroduċi ftit dal-podcast nixtieq nibda ovvjament daqshekk bil-introduzzjoni dejtina xi ħaġa fuqek u fuq l-irwol tiegħek fil-klabb hawnhekk. Mela, qabel ma ovvjament nibda ngħidlek nirrispondi għal il-mistoqsija l-hawnhekk ngħidlek proset ta' dawn il-podcast li qed tagħmel għax qegħdin nimgħu tajjeb aħna mal-membri tagħna jidhru. U bekk ovvjament kif kien ir-ħsieb tiegħu dan il-podcast il-membri jkunu jafuna da x'in iżjed mill-biċċa. Mela jiena segretarju ġenerali ta' dan il-klabb, inni nokkupa din il-kariga, dan ir-rwol għal l-aħħar 9 snin. Però ovvjament jiena inni niġi ħafna f'dan il-klabb madwar naħseb xi 24 sena inni nidħol dan il-klabb. Ġifieri il-klabb inħobbu ħafna, nattendi kemm jista' jkun kemm il-partiti li jiġu kif ukoll il-laqat li jkollna u ġieli jkollna laqat ta' spiss. Għax ovvjament ġieli jkollna xi affarijiet attivitajiet jew affarijiet niddiskutu u jkollna ħafna laqat tal-kumitat waħda wara l-oħra, ġifieri dak huwa x-xogħol tiegħek insomma. Sewa, qed li jekk fil-kumitat 9 snin u ġed minn 9 snin ili nokkupa din il-kariga ta' segretarju, għax jiena dħalt bħala membru fil-kumitat, imma inserta ir-riżenja segretarju wara ftit ta' żmien. Dan ix-xogħol kont qatt m'għamiltu ta' segretarju, ġifieri kien huwa l-ewwel esperjenza tiegħi ta' segretarju f'dan il-qasam. U tħalt għalih, ifimni. Ma kont xejn għall-ewwel beżan, ma tafx inti qatt ma tkun għamil segretarju, x'jagħmel is-segretarju? Ma insomma. U qatt ma kont f'kumitati oħrajn qabel, ġifieri qatt ma kont naf x'inhu l-rwol ta' segretarju. Imma ifimni, naħseb li s'issa dejtu tajjeb. Anke ħafna min jgħinni, għax ovvjament jiena ma nistax inkun waħdi. Biss għandi tliet oħra fis-segretarjat, Derin, hemm xogħol u Wayne. Kollha għandhom l-rwol tagħhom fil-kumitat, però ovvjament jgħinuni biex kemm jista' jkun niftħu l-uffiċċju għax aħna dejjem niftħu tlieta u l-ħamis bejn is-6 u nofs u 8 ta' filgħaxija biex naqdu lill-membri. Issa, u semmejt li l-ewwel ukoll li ilek 24 sena tattendi l-klabb. Ija. Kif rajtu jevolvi l-klabb matul dawn is-snin? Ħafna evolva l-klabb għax jien niftakar dejjem niġu hawnhekk li l-għiveta kelli tfal tiegħi żgħar ħafna, kont inġibhom jaraw il-logħba, nista' ngħidlek illi jekk il-logħba kienet tibda nsejt dak iż-żmien fix tibda fit-8:09, tiġi hawnhekk minn tal-inqas għas-6 biex tilħaq post fis-sala, inkella bil-wieqfa. Is-sala kienet tkun ippakjata bin-nies bil-wieqfa. Ovvjament dak iż-żmien ma kienx il-mezzi li għandna llum għandek ħafna mezzi fuq xi tara l-partita u dak iż-żmien ma kienx. Allura tiġi biex tilħaq post u ġifieri s-siġġijiet kienu jkunu is-sala kienet tkun ippakjata, letteralment ippakjata. Inbidel ovvjament, inbidel il-membri kellna għamilna żmien bil-membri fil-klabb ħafna għoli, u mbagħad baxxa, però minn minnu ovvjament daħal il-President tagħna Joseph Fenek il-membership sploda fuq. Apparti dawn din is-sena tal-Covid illi hemm il-problema tal-Covid. Semmejt il-President Joseph Fenek inti kif tiddiskrivih lill-President Fenek? Il-President Joseph Fenek niddiskrivih jiena bħala magna. Ma jaqtaqat dejjem moħħu x'se nagħmlu, naħseb imnalla ikunu fis-sens ta' idejat. Fimni, mbagħad ikun hemm diskussjoni u mmexxu skont kif jipproponi u aħna niddiskutu u natwaw l-idea tiegħu. Ġowi, fimni, id-dar tiegħu hija l-Juventus Club hawnhekk, ġewwa hawnhekk ikun hija ġifieri dejjem. Kull ħaġa li jkun hemm bżonn dejjem jgħinna u jieħu inizjattiva u joħroġ għalina kollha fis-sens li anke jekk ma nlaħħaqx xi ħaġa jiena jagħmilha hu żgur ġifieri m'hemmx dubju minn dawn l-affarijiet.
Sewa, semmejt li l-ek 9 snin fil-komitat, 24 sena ta' tend il-klab. Nifukaw se fuq l-rwol tiegħek bħala segretarju ġenerali. X'inhu dak ix-xogħol li tagħmel minn wara l-kwint li forsi il-membri ma jafux bih jew ma jidhirx? Fimni, essaċ minn wara l-kwinti aħna dejjem ovvjament dejjem kuntatt mal-President, jiġifieri biex naraw x'hemm bżonn isir il-klabb. Ġo, ovvjament, il-President jgħid in-nisma' ejja nagħmlu hekk ħalli il-klabb inġibu l-qudiem, ejja induru l-klabb, fis-sens li aħna nagħmlu daqsxejn xogħol illi mbagħad wara jidher, u mbagħad wara jidher. Ma nagħmlu xejn segriet estaċ li kemm jista' jkun nagħmlu l-affarijiet u biex lill-membru tagħna intuħ dak li ħaqqu. Aħna l-membership li ħallas il-membru intuwa peace, ġifiri dak li jkun il-membru meta daħal hawnhekk, intuħ dak kollu li hemm bżonn. U jafu, għax meta ġibna players barranin biex ex-players ovvjament, ex-players Juventini, il-membru kellu il-ċans li juhu ritratt miegħu jistaħseb mistoqsijiet jiffirmalu il-memorabilia tiegħu, ġifieri aħna dak minn wara nagħmluh biex ovvjament il-gawdu il-membru. Tajb ħafna. Nasbet introduzzjoni tajba, naqilbu issa biex nitkellmu daqsxejn fuq il-materja. Eżatt. Qabel nitkellmu kontra Chelsea. Sissa tgħid vera kmieni, però x'inhu r-rating li tagħti lill-Juventus sissa bħala staġun sissa? Din ir-rating hija tikka diffiċli. Ma tantx kont kuntent. Il-bieraħ ovvjament ewrew partita differenti. Ejja ma nitkellmux daqsxejn għal is-saħħa. Imma sal-aħħar partita sa' Sampdoria ċek. L-aħħar partita labna tajba, kemm lajna ġiex goals. Ġifieri ma tantx ma biex nagħti rating, imma s'issa 4 to 5 qed nara bħala rating jekk mu 1 sa 10. Ġifieri għax qegħdin naqgħu ħafna goals ukoll. It-tim jisu għadu mhux jgħalmaw. Allegri sab ovvjament tim differenti mill-aħħar li kien wara. U ovvjament irrifjatu, hemm forsi parti mill-tim fis-sens parti f'nofs il-ground għandu bżonn forsi jissaħħan ħarid għalkemm issaħħat nisem Locatelli issa jidher li huwa ġejf tiegħu għax fil-bidu qed nara xejn u għandu pressure. Għax qed jirfessi flok tal-Juventus, ġifieri għandu pressure sur minn fejn għamel. Eżatt, u nafu ovvjament is-saga li kien hemm kemm ridu b'saħħa l-Juventus ukoll, ġifieri dik hija f'toffet ukoll. Eżatt. So, x'taħseb fuq il-bidu tal-istaġun issa iktar milli fuq riżultati, x'taħseb fuq kif qed timmettiera? X'kont inti pretendi li jiġi fil-bidu inti meta il-merkatu għala u kien hemm dik l-iskwadra ħadd mhum biha dal-istaġun jew kellha l-nofs jannar. Kif x'taħseb fuq kif inti qed tilab dik il-informazzjonijiet forsi l-perċezzjonijiet in ġenerali mhux riżultati. Mela, li jiena naħseb illi l-logħba ta' Allegri inna nafuha nerġa' nirrepeti mill-istaġuni li kien qabel magħna. Jipprova jmur fuq il-vantaġġ u mbagħad noqogħdu niddefendu l-logħba. Anke t-tibdil tal-plejers kien ikunu qegħdin minn fuq jara kif id-diviża jipprova jsaħħaħ biex jara eżjed. Dejjem fuq ix-xifer aħna qisna il-supporters biex tispiċċa l-logħba d-9 minuta qegħdin minn fuq kemm il-darba rajni l-Allegri jidħol jiġri jitħaqqax l-aħħar f'sekonda surrajna jew ġibna l-iskola rilna. Jiġifieri ifhimni ma nafx kont nippretendi fis-sens li forsi jkilli kieku baqa' x'ismu Pirlo konna naraw dan id-diżastru fil-bidu ngħid li forsi le għax Pirlo kien diġà għadda sena u ħadna ġixtat simja, ma ħadniex il-lig, ma ħadna ġixtat simja u ma kellix dan id-diżastru tal-bidu tal-lik. Ma fimni, il-soċjetà ddeċidiet li tibdel, ġabet l-Allegri, bridem b'esperjenza, imma trid jiffurmah it-tim. Allura, qed f'Mexico meta tgħid allura li anke meta ġie Allegri lura xorta kont inċerċ ħajjiġi kontra timijiet bħal Empoli u Udinese eżempju li ma ġibniex riżultati tajbin kontrihom. Le, ma kontx qed nippretendi li ma ġibux ir-riżultati għax jiena nemmen li għandna players biex nedħu. Issa terbaħ dejjem hekk ix-xewqa tiegħi, imma
Ma Empoli, ma konx naħseb li ħammur daqs il-ħażin. Edin home naqra u gol u bajna bien, ma laqas reazzjoni. Għax reazzjoni. Issa konna fiex fin, laqas nafu fiex, din il-pejs. Fimni, f'dak il-tip ta' lob naħseb jena għalek naħseb għadu għed-disib, ovvjament il-formazzjoni ideali, la forse l-ewwel 11 ideali. Għalek jena għed naħseb li mill-aħħar loba li lab, erbaħnija, mux di ta' Chelsea, ta' Sampdoria. Erbaħnija, kienet formazzjoni tajba, konna lajna l-gols u gol, imma erbaħnija. Allura jidher li kellu l-formazzjoni li ġelbija ta' kienar, deret li jisa finalizzata issa, jaf kif għandu poġġi players u l-ma players jgħadel. Ek rajtu jena. Għalajna goals u gol, ma reċu maħda ta' daċxejn xezni, kien daċxejn ma kienx attent. Nasa bisma, nsaw il-kelma disastrus. Disastrus kien, disastrus. Jena mux persona li għop maħda ta' ma l-opinjoni tijaj kienet disastrusa. Tinef il-goals għalajna ħafna minnom kienu maħabba fit. Fil-fatti, se kan teċipajt il-sosjali jimiet, għax kienet sattu, għax il-verità li il-goals, edin niskujaw il-goals, ġviri biex tiġu goals, mux tkun problema mid-dera, anka wara li tal-ġorda Ronaldo il-goals jaslu, pero d-difiza edha d-likja. D-difiza fil-situazzjoni ta' difiza jħagġa oħra, edha f-situazzjoni oħra, biex mux jifunzjoni fil-difiza. Taħseb il-difiza, għax jena naħseb iżjed nofsidgħu. Jena dan il-difiza ġviri il-sistema difensiva ġenerali, sa mux il-difiza ninse l-erba players li jabu. Għaxem il-players u għara huma players għabin, huma players ta' esperienza, ilhom ħafna ma' Juventus, qed nitkellem għal Chiellini u qed nitkellem għal Bonucci, issa ndalik ukoll li ilu ftit mhux ħażin magħhom. Ġifieri u għadin naraw jela tajjeb irid, għax ovvjament issa rrid ikollna difiża ta' xejn iżjed żgħira, żagħżugħa f'età. Però nofsidgħu naħseb li hemm ċertu players illi sellena xi ħaġa mhux qed nisemmu. Rabiot pereżempju li jelab ta' xejn qed jelab ta' xejn jillekkja fil-xogħol tiegħu. Għalkemm kultant jagħmellek arba u tajt li dan. Allura jista' jkun forsi li l-erba' tawar mhux ikollhom protezzjoni mill-naħseb il għaliex u din l-opinjoni tiegħi ovvjament il-players li qegħdin jilagħbu f'nofs il-ground tagħna mhumiex id-dorri jiddefendu, jew forsi mhumiex tajbin biex jiddefendu daqskemm huma tajbin fuq l-attakk. Hija diskutibbli, ma tantx tista' twaħħal f'settur. Da tim, it-tim sieħ. Jekk it-tim suppost li jinżel jiddefendi kollu, speċjalment il-midfield, il-nofs, irid jinżel jgħin l-difiża, biex tkun forsi daqshekk tajba. U kif qed ngħidu, il-blan li jimxi fiex eżni jaqawlu mal-art, jippanċi ħażin u allura mekk qegħdin insofru l-gols. U ħaġa tal-iskantament hija li fil-Champions League għadna maqlajn il-gol wieħed fl-Ewropa. U fil-serja ħlif gols maħniex kontra maħniex naqqa. Nispera minnhom il-qudiem li jipprovja. Jiena naħseb li ma nafx biex miegħi. Dan l-ħar tlet lobit rebħet infila, isu it-tim jgħat, mux għet jġelli, tarax fil-divisa nasab xortem fej affarijiet improvjaw, imma isu miex fil-direzzjoni tajbu, isu għet jidra Allegri xiriet minnu, ma nafx tarax kiex għet Allegri nafu li jħobb il-divisa. Ġifiri, irrit jara kif jissuda l-divisa. Issa jew bil-midfield jgħin il-divisa u inkalla ħajkonna naf nġibu xi players oħrajn fil-difen. Għalkemm naħseb li ma tantx hemm għalfejn ta' x'inti aħna għandna ġieli ġieli dab Quadrado fuq wara Alexandro, ġifieri dawn huma players tajbin ħafna ta'. Għax Allegri taf inti anke coaches li kellna qabel x'tafirlu ħobbu dawn il-players, daqqa taraħaw, daqqa taraħem. Ir-ruoli jibidon, aħna l-ħallhom l-rajni Bernardeschi u għabunta. Għobbi dawn għadda xej għadda il-players tiegħu. Ma jiena naħseb li niġu, għaliex le. Parentesi żgħira fuq l-attakk mela, għadet kummenti jien qed il-gol mhux ħadd problema. Jiena fil-opinjoni tiegħi Chiesa ħajkun ir-Ronaldo tagħna dan is-staġun. Chiesa għandi kelli fiduċja fih minn mindu bdew jgħidu li ħajxtruh. Ġifieri jiena minn dejjem li Chiesa huwa importanti għat-tim tagħna.
U kull ma mar, il-fil dejjem urrina illi huwa plejer mhux ovvjament mhux se paraguna ma' Ronaldo, mhux għax mhux tajjeb ta' ġifieri, ma' Ronaldo għandu klassi tiegħu u rwol tiegħu differenti. Illum bil-lob li rajtu l-bieraħ bil-ħarbiet li għamel jisni tħajjiltu tefes. Meta kien magħna u jaqbad lek ballu minn nofs il-ground u jiġri bih, taf kif jagħmel dik il-mossa tiegħu u jasal fejn irid. Le, pjasa għandha ħares il-fuq. Naqilbu, speċa suġġett mux naqilbu, ma nimxu għal fuq l-għoda Chelsea, sewa għamħek xejn. Jidu l-opinjoni li għakem irbaħna, sewa li għandu sepp l-loba, u l-għabna loba tajba, defense konna kienet tajba, pero riskjajna naħseb dik it-tibda tattikajna, ma nafx taqbilx miegħi. Ija, li inti dejjem tiddefendi u taħdem bil-kontratak, tidher li hija riskjuża ma' Chelsea. Iċ-Champions Europa, players dawn dis-sena staħħew iżjed. Ġabu iżjed players tajbin magħhom u għandhom vera players ħafna tajbin. Il-bira ma penetrawx għalkemm kienu ċansis taħħom. Però jien ma bdejx nibżgħu Lukaku, però nkun naf li għalkun hemm. Għanzi ma kienx hemm kelli nirridu, kien hemm Bonucci u Delict li huma żewġ players fuq wara. Jek niftakar sew, ħarba waħda minnhom lejn l-aħħar meta spara l-fuq. Eżatt, u sparaw il-fuq. Ġifieri, però aħna kellna wkoll ċansi żbiera, ġifieri bil-kontrattak ħdimna. Naħseb il-bieraħ kemm il-formazzjoni li labbi għal kif ukoll is-sistema li labbiha tatna l-frott tax li ċansi skorja iżjed. Dak il-ġew waħdu Bernardeschi. Tafaw ftit gol Ejwa. Allora mbagħad tara stram pereżempju li beda Bernardeschi u ma bidix kien eżempju fil-bidu għak bdejna ngħidu, hekk għattu għajjina. Però naħseb il-kien daħlu fil-ħin tajjeb għax naħseb il-li meta daħal kien id-difiża ta' Chelsea naħseb beżed xejn. Għax kien nafu li huwa robust, b'saħħtu, għadu frisk, dieħel, għadu żgħir żagħżugħ, għandu enerġetiku, allura seta' kien dik l-idea tiegħu, però m'għandux esperjenza li għandu bħal m'għandhom players bħal Bernardeschi esperjenza jemmilu jilgħab. Però mbagħad ovvjament bl-istess argument kien ara xi staġun għamel mal-PSG. Ija, ukoll verament, però dina fuq ukoll il-coaches Taljan li żjed da Allegri li kif jiġi plejer ġid. Nipprovu nżommu ta' xejn kemm jista' jkun fuq il-bankina mbagħad ndaħlu biex iżommu. Kellna xi ħadd ieħor hekk insejt bħalissa minnu ma naf li iżommu fuq il-bankina u Jindagra bil-mod. titqisu wkoll il-bieraħ kellna Dybala nies illi ġej ta' xejn jilgħab tajjeb. Ekku kien ġej fil-forma. Ma nafx jekkux ħajdum forsi bil-inġeri li għandu. Vera milli qegħdin nisimgħu huwa li kull min winger jew minn Minus Murata ħajġu wara il-Brigata Internazzjonali. Għamelu mux fittu. Forse ma segwejx nara jena, imma għamelu mux fittu, għax nafu li ħarċibki jansibtu għar. Għax ma ta' plejer jitlob li jimbidda għax weġġa, unek weġġa sew, mux għala weġġa. Għadaw, najjen, ħajġa kollu bistin dan, kalvarju ieħor, bħalma diġa kellu. Għax kellu sentejn u koll xejn. Ma kienu xafdaq naħseb jena il-coaches li kena. Kellu Covid, dam ma ġifsittu. Pero issa, għallek naħseb poġġi bħala captain, sa kienu ma jkunx kellini, poġġi bħala captain taħi huwa tajjeb u jisu rridu jgħal. Għana għazja, għax l-li dikra floku. Għakem minna jgħu xorta għadna tajjeb, ma naħseb li huwa pedina importanti għati. Bħalma għedin nejdu, irbaħna u xejn, tattika daċċej difensiva, pero jina tal-opinjoni li kieku l-għajna għol, ġibna 1-1, jew kalla saħan sitra tlifnija li bil-loba għax għajna l-għabu difensiv, nasib kun għedin nitkalmu mod differenti għamek. Taħseb li Allegri ħajżom dik it-tip ta' tattika jew inkella ħajadatta kull avversarju li ħankun għedin nifacċaw. Nispera li għaddatta il-sistema tal-lob skont l-avversarju xikun. Għaxu bħadda semmi tħares li mis-serja. Aħna kunu Chelsea dak il-kas, il-madar timmi jitizar, il-madda speċa għadda ħafna għol.
Vera, imma l-bieraħ tinsiex li kif qegħdin ngħidu mela kellna l-Morata u l-Dybala niqsin. Għandu żewġ players tal-ewwel tim, niqsin. Jekk ma' Chelsea ħatoqgħod tilgħab bil-logħba li tiftaħ u tiġri li m'għandniex dawk il-players, ta' dik it-tip tal-logħba, naħseb kienu jemlewna. Allura il-bieraħ ħattatta il-logħba kontra attakk. ħadmet tajjeb. Nispera li ma tibqax hekk skont ma fis-seħħieħa kollu fil-lob kollu anke fiċ-Champions League. Però tinsiex li l-bieraħ labna maċ-Champions tal-Ewropa. Fl-Ewropa hija l-iktar logħba diffiċli, nkollha forsi se jkun logħba diffiċli hija Chelsea away issa. Ma xorta ġifieri kontra fil-grupp l-uniċi ċans li nkunu l-ewwel post issa. Post ġifieri għandna 6 punti, naraw jiena fiduċjuż dejjem. Qatt ma rejt nitilfu, nibża' imma. L-ewwel tkellimna ftit fuq Chiesa. Skurja gowl li rabaħna l-logħba, b'assist ta' Bernardeschi. Jiena qed nara għandu dik il-grinta li qed jifhem x'inhu l-irwol tiegħu fil-Juventus u jifhem il-Juventus x'inhu huma whatever all about l-Ingliż. Allegri wara fil-post partita għalli jaraħ jilab ta' jew striker jew għala wara l-pomat. Ma nafx għandek opinjoni dwar dan. Taħseb li jkun iktar utli mal-linja jew? Donnu Chiesa jilab kważi kull l-imkien. Għax l-sprint li għandu, u ġiri li għandu, fil-fatt ħafna drabi jiġi mibdu. Għax jgħalli, l-enerġija tiegħu jagħmliha u l-aħħar ftit jiblu. Wara l-punta naħseb fin-nofs għax diffiċli għalek Chiesa, ma jkun mitlub. Ma l-linja kapaċi iżjed jaħsad u jsib postu biex jaqbes il-plejer li għandu kontrat jew għax huwa naħseb huwa dribbler tajjeb naħseb li ta' dribbler naqbel miegħek bħala plejer. U saqgħet ħfief, allura naħseb li jkun mal-linja aħjar u jidħol għan-nofs forsi biex jgħin l-attakk. Sewa. Taqbel miegħu meta tgħid li għax li wara l-ponot ta' ħrikwati. U d-diem bħala striker pur ma striker pur rridu xi ħadd tajjeb. Naħseb li għandna mhumiex taqsek 100% tajbin, għalkemm Morata ġieli għamel xogħol tajjeb. U kien għadu jibda. Il-flok tal-Juventus naħseb pisa għadu għal-kien, għad irid għavoli kien mal-PSG ta' u għar ma' t-tofina mux hekk. Kien eżempju naħseb li mux għax m'għandux idea il-flok xi fisser, però jien naħseb li jista' jkun isu dejjem joqgħod lura għax jgħid jaf mhux ħajkun starter, jista' jkun. Isni naraħ jidħol bimni enerġija, mbagħad matul il-logħba isu dejjem majna. Kien efimni kien jixtieq li jiskurja ħafna gols biex to prove himself. Imma du ma ġewx opportunitajiet tajbin. Issa jista' jkun li m'hemmx nies illi tuqbil għal biżejjed, però jidra kien jiġi tajjeb. Fil-fatt huwa Morata li għandna x'nilgħab fuq flimkien ma sibx nagħmlu. Ma nsafra sakemm ma jkunx xi ħaġa illi rridu dwar għaj. Ejma, ekku. Inħallu Chelsea hemmhekk, il-logħba li jmiss hija il-derby. Il-derby ma' Torino. Dejjem jaħraq dan. Ekku, dejjem jaħraq u dejjem jisu dan l-aħħar ftit snin, dejjem tina sorpriża anke la tkun logħba anke jekk it-timijiet ovvjament Torino m'għandhomx il-livell tal-players għandhom il-Juventus dejjem ikunu close bħala riżultati dejjem ikunu battalji mis-silta. X'taħseb x'tibta Juve se naraw u x'tixtieq tara inti? Jiena dejjem ngħid, kull tim li jilgħab kontra l-Juventus joħroġ biħġaru biex jagħmilha. Ġifieri mhux jiena biss ngħidha nitkellmu bejnietna Juventini, ġifieri ngħidu Madonna magħna joħorġu dik il-grinta biex għax jekk jelbu l-Juventus rebħu tim u Torino għar minnhom. Insertajt mut nara l-logħba Juventus Torino, mhux Torino Juventus, għax ma mhux għom Juventus. U s-supporters tagħhom tant jiġu b'dik akkanizmu fihom illi
anka l-tim tagħhom ma volli qegħdin away, is-support li jtuh il-ħin kollu biex ovvjament iħeġġuh jilgħab tajjeb, jiġifieri jiena naħseb ma naraw logħba diffiċli ma' Torino. Ma nistax noqgħdu niddefendu ġifieri dejjem bħal ma l-logħba li għamilna, għax issa dan huwa Serie A u mhuwiex Champions League u mhuwiex Chelsea. Naħseb li ħana naraw logħba kombattuta ħafna. Nispera ma niskurjax fl-aħħar ma għamilna. Darba, Iva. Tiftakar kien Niftakar ta' ta' Pirlo, l-aħħar sekonda, domna dejjem bil-ballun qasmu. Ma nafx kemm il-sekonda, u żbaljana, nisperaw li insomma ġbirmu li, u nisperaw li nżommu difiża ħajma. Ma jien naħseb li nerħu. Mela dak li jisu x'taħseb li ħanaraw, inti x'tiq li jiġi ma' prestazzjoni. Riżultat ovvjament nafu li Serġa jkollna nisin mela ġifieri kif qed tgħidli l-dewaqla nieqes għax jidħol wara issa l-internazzjonali. Naħseb jibda kien jien. U jibda kien mistoqsija li ġejja. Naħseb jibda kien. Għandu jibda kien. Naħseb iva ta'. Naħseb iva, issa ħallejni wisfu l-banina. Naħseb li għandu jibda. U bat jekk ovvjament qed hemm bżonn jinbidel xi ħadd ieħor bħal Bernardeschi flotu. La jina ngħid li ħan nilagħbu logħba tajba magħhom ħafna. Kumbattuta, imma għax bħal dejjem bħal derbi dejjem ikun kumbattut. Ma jina ngħid li il-prestazzjoni tat-tim tagħna ħatkun tajba. L-ewwel nett għandna kemm ġejjin nirreħħa kontra Chelsea, jiġifieri il-moraloli, rasna mollejja, u allura naħseb li m'għandniex inħallu konfidenza. Għax il-konfidenza żejda ġifieri. Konfidenza żejda għax però ma nix defendu, diviża, insomma, dan għalek li mexija, ta' diviża. Ġimma xorta ngħid in my heart of hearts li ħamlu perjodi fil-logħba naqgħu ġofina. Taħseb hija? Għax mill-qed nara dan l-istaġun nisu Allegri mhux qed issa jew Allegri qed jinstara dik il-mentalità fit-tim jgħidulhom tiddejjaq xi ħoġa fik għax inta biżżejjed biex tirrispondi lura. Sissa fis-serja ma tantx rajnija għax qed naqlaw il-box. Jew inkella l-andament tal-logħba qed ikun tal-imod li l-offersa qed jippressana u jkollna nagħmlu hekk. Jiena nispera li s-setup tat-tim jiġifieri 11 plejer li ħajitfa' ikunu magħhom ikunu fl-irwol tagħhom. Mhux da proġett jekk ikun hemm emerġenza ikollok taqbad ċertu plejer. Ġifieri, rajna eżempju Rabbi Omek kien jibdew mal-linji. Meta labna ma' Napoli, għalkemm kienna nisih. U żbalta kien rajna il-gol tagħha. Ġifieri għax konna qed insobuhom għad-ħin mhux ħalli u kollha qegħdin naqraw minn kollu ġofina. Ġifieri ġejna difiża. Ikolli ngħidlek it-tieni riżultat x'naħseb li se jkun ir-riżultat. Jew kellha tixtieq li jkun ir-riżultat. Nixtieq li jkun riżultat nixtieq li nkunu naħseb niġu għan. Jena kont ngħidlek xi ħaġa, żin kont ngħidlek ngħid xejn għax qed nissopponi u qed nitlob ma naqalawx gol. U jiena qed ngħid bil-gowż qed naqalaw dal-aħħar li nazzar naqlaw wieħed u ma jkunx fl-aħħar għax nagħmlu hekk sakemm nispiċċa logħba fuq jiena nagħmlu l-biegħa. Tajb ħafna nistgħu nikkonkludi hawnhekk ġew grazzi ħafna tal-konverzazzjoni ħadd biċi ħafna kelmek. L-aħħar appell tiegħek finali lill-membri tal-klabb kemm biex jiġu jaraw għamil dawk li għaxhom membri li għadhom qatt ma ġew il-klabb. U għal-eventi in ġenerali għadhom mhux membri u għadhom qatt ma ġew. Ovvjament l-appell tiegħi huwa illi dawk il-membri illi issib kienu imseħbin magħna fil-passat minħabba li ġew biex jixtru l-biljetti għax ovvjament hawnhekk meta kien niftaħ is-segretarjat qabel il-Covid u meta ġej speċjalment ingħaqad ma' Ronaldo, il-partiti kollha imlejnihom f'kemm trozzalik. Nista' ngħidlek li hemm barra fit-triq kien ikollna queue. Kien ikollna queue, mhux biċċajt qed ngħidlek, mela dawn kienu kollha jkunu bil-fors membri, għax bil-fors ikun membru biex naqdu għall-biljett, tidħol fil-Juventus Card ta' barra, dak għandhom minnhom l-ewwel aħna, ikollhom il-Juventus Card minħabba li tidħol fil- Jiġifieri il-membru nitolbu biex jidħol membru hawnhekk għax dejjem jista' jieħu xi ħaġa lura minn hawnhekk. Jista' jieħu xi ħaġa lura għax kif qegħdin ngħidu, issa erġajna bdejna jidher li għandna 50% aħna,
tal-klab tagħna, tal-istadium tagħna li għal-kapaċità tiegħu qegħdin jaċċettaw 50%, dan jkun 9% kif hawn seri tajbin dan jiftaħ kollu. Allura, dik hija number 1. Number 2 huwa illi il-klab tagħna tajjeb illi jiġu hawnhekk u jaraw il-partiti, għandna bar attrezzat kollox, nista' ngħidulhom l-appetizers joħorġu hawnhekk. Blikel kirex minn kull imkien għax jiklu tajjeb. Is-sala sabiħa, televisions għandna ma' kull imkien fuq bistajara. Ġifieri, u s-servizz tagħna lejn il-membru dejjem tajjeb tajjeb. Ġifieri m'għandux għalfejn jibqa' barra minn hawnhekk. U kif għad fil-bidu, meta jkun hemm xi plejer jew ex-plejer tal-Juventus li ħajamel visit magħna għax il-President dejjem ikollu kuntatti ma' dawn in-nies. U għaddej bil-kontatti biex kien jista' jkun forsi jekk terġa' tmajna naqra l-Covid, forsi nġibu li xi ħadd. Ikun minn tal-ewwel li jieħu li jkun hawnhekk u jiltaqa' ma' dak il-plejer u li hemm bżonn ma' dan il-plejer bħal kif qatt firem minn għandu jitkellem miegħu, aħna dejjem tajnhom dik l-opportunità lill-Amerikani. Grazzi ħafna ġew, ma stanix nagħlqu fuq nota ħjar naħseb jiena, grazzi tal-li segwejtuna, aħna u l-Juventus Club Vero Amore ta' Birkirkara. Grazzi tal-li segwejtuna, aħna narawkom nhar il-ħadd li ġej jekk minn isir żball għall-logħba kontra Torino. Grazzi u narawkom dak.